Fottubru li għadda għan jus iż-żar maħżen fl-imtarfa li fih kien għadu fil-bidu tiegħu ix-xogħol fuq karru għall-karnival ta' dawn il-ġranet. Qalb kartun injam ħadid gazzetti għodda sibna l-ewwel parti ta' dan il-karru, karru li t-tema tiegħu hija proprju l-proċedura li biha jinħadmu l-karrijiet kollha tal-karnival. Wieħed minn helpers jidher jaħdem fuq il-buffu li għadu mhux lest tal-kollox. Karru il-poplu dejjem raħ lest, qatt mara kif karru jinħadem. Allura iddeġidejna biex forsi il-poplu japprezza x-xogħol tal-karnival miex ix jibda u sa fejn jasal. Iddeġidejna li nagħmlu dar karru li ħriġna f'dil-idea li jkunna oriġinali iktar mis-sort. Id-dilettanti spjegalna li l-preparamenti fuq il-karru l-ġdid jibdew sa minn xahar wara l-karnival. F'dan l-istadju, id-diskussjonijiet ivarjaw minn finanzi sa disinji. Nell-ewwel ma tibda tfassal ħadid, tibda qisien u tfassal u tibbildja ħadid tara li kollox sew, tipprova l-ħadid, tipprova l-movimenti b'ħadid biss, sejjem tabbi ċertu affarijiet biex inti kollok il-pis, tifhimni? U bad tibda jibda jfassar Raymond, wara li jsir il-proċess tal-ħadit jibda jfassar Raymond, terġa' tipprova bi tfassi l-biss, kull proċedura tagħmel dejjem tipprova, dejjem tipprova biex inti tara fejwa ħilti jew le, tifhimni? Il-karru tal-karnival jinkludi gazzetti, il-kartuns magħrufa bħala kannella, it-triplaj u l-għodda użati mill-helpers, il-ħajabs u l-kumpressuli, l-aċitelena, il-welding u l-airbrush. Kollox masses mix-xemx u l-qamar, hekk kif ix-xogħol tagħhom jibqa' dej bil-lejl u b'nhar. Xhur wara rġejna żorna l-kumpanija bit-bissima fuq f'omhom din id-darba bi prodott lest. Bħala maħżen jien m'għandix kobor bħal ma rajtu u toqgħod toħroġ iddaħħal u tagħmel imma bl-aħħar mill-aħħar. Ir-riżultat ħareġ.